wasal jum il-loba. Kien donnu jum nazzjonali mhux uffiċjali. Ħafna mill-impjegati tal-gvern u dawk mal-privat ingħataw ġurnata lif. Mad-disa ta' filgħodu bdew jinġabru in-nies ħdejn l-istadium, jistennew il-bibin jinfetħu. Il-konfront kellu jibda fi tlieta wara nofsinhar. It-tfal tal-iskola wkoll spiċċaw kmieni biex ikunu jistgħu jassistu għall-partita. Fl-10 bdew deħlin in-nies u sa nofsinhar l-istadium kien kważi kollu mimli. Kważi taw il-lif il-kulħadd in-nies għalqu t-toroq tal-imsida kollha, tifhem. Kien se tkun xi okkażjoni nazzjonali. Fil-fatt kull ma kienet logħba ta' competition. Dik kienna konna bidin tal-università, l-bisna l-kit l-università, l-bisna u kien ġie l-coach u aħna għaddejjin. It-triq tal-università aħna uġejjin ippakjeti bil-karozzi. Kull fejn tgħaddi ma tistax tgħaddi l-xarabank bil-kemm tgħaddi. Niftakar u bdejna ngħidu Madonna kemm se jkun hawn nies, kemm se jkun hawn nies. U niftakar kif wasalna hekk u deħlin għax dak iż-żmien konna nidħlu minnaħa ta' Florina Said. Kif dħalna hekk mill-bieb u ħriġna biex immorru għal ġo dressing room. Niftakar tfal wara l-last tiegħek il Marija Santis ma xogħol dan nistiġa. Diġa, għax kien niftakar war sejt għal-Forjana kien hemm it-tfal tal-iskejjel. Kienu ġew it-tfal tal-iskejjel, il-Madonna kemm hawn nies. U għadna llum naħseb jien jalqu l-bibien. Minkejja l-kobor tal-logħba, il-plejers Maltin kienu konfidenti li setgħu jagħtu wirja tajba. Ebda intimidazzjoni Ingliża ma kienet se tiskuraġġihom. Il-kuraġġ kien hemm. Il-kuraġġ kien hemm u kulħadd ried il-logħba li tkun loba grandjuża kif fil-fatt kienet. Kien test ta' karattru għalina li ta' Roma hemmhekk aħna għandu rina naraw fuq television dak iż-żmien, il-ftit li kont ara minnhom, però kienu ġejjin minrabħa ta' World Cup, jiġifieri ma kinux 11 li rebħu World Cup ta' 66, però kien hemm sitta żgur seba' minnhom li rebħu World Cup. Illi jintimidawk hekk tares lej il-formation biss. Però jekk inti tkun majja tal dil-logħba, all right, tajt se tkun l-underdog, però se toħroġ you give it the best. Il-ħin tal-logħba qorob. Il-fuq minn 30,000 spettatur fostu anke nisa kienu daħlu l-istadium, ħafna aktar milli normalment kien jiflaħ. Nies fuq iċ-ċnut jissugraw li jaqgħu basta jaraw il-logħba. Eluf oħra kienu miġbura fuq il-bjut u l-gallariji ta' djar fil-madwar. Barra kważi t-toroq kollha baħħ. B'dawk li mamluwiex l-istadium imwaħla mas-settijiet ta' Rediffusion jisemgħu l-kummentarju dirett. Skorta kbira tal-pulizija kienet skjerata fil-ground. L-atmosfera kienet ħallik bl-aklim. Dak il-kwalità ta' nies naħseb jiena l-istadium ma naħsibx li raħ jiena. Il-plejers Maltin kellhom imwiegħat bonus tajjeb bħala inċentiv. Il-bonus kien limitat. Però il-bonus konna tkellimna fuq qabel il-logħba għaliex għajmu huma l-MFA, mhux għax għajmu il-plejers, għalkemm il-plejers ikun qed jistennew. Il-bonus imma aħna konna tim, jien kont il-kapten, aħna nitkellmu bejnietna, Karn Borċ jitkellem magħna għax dina kienet għamet, għax konna għajmna x'hemm bonus u x'memx bonus u żembu ħodala. U konna somma wasalna f'konklużjoni li l-bonus issettjat. U konna għamilna aktar kuraġġ għax kienu dak iż-żmien niftakar kienu weduna mhux kienu weduna konna wasalna fil-konklużjoni fiftejim li se jkun hemm lira bonus. Għall-partita kienu preżenti saħansitra il-Prim Ministru Dr. George Borch Olivier, il-kap tal-Oppożizzjoni Dom Mintoff u l-Gvernatur Ingliż Sir Morris Dorman. Il-maskot rinomat Ingliż Mr. Ken Bailey dar mal-ground sportivament isellem in-nies. Uħud applawdewh, oħrajn iżda issuttawh bil-qxur tal-larinċ. It-tensjoni issa kienet kbira, il-gazzetti Ingliżi kienu għamluha fatta li se jiġru bina, u ħafna basru rebħa kbira u faċli anke jekk l-menti dwar il-pitch ma naqsux. M'aħniex tal-kalibru tagħhom, imma meta ġiġġo pajjiżna ma tistax tkellimna u tajt li trid fuqna laqqa se tifhem għax
min banda jgħidu li huma you know superjuri, però mbagħad għamlu daqsxejn excuses. Per eżempju bħal ground li mhux ħaxix. So minnaħa qed jgħidu mod. Mbagħad wara naqra jgħidu xi ħaġa oħra li biex ikkaverjaw themselves hekk alla qed jiġi xi ħaġa naħseb jiena. It-tlieta neqes 10. L-stadium sploda mad-dera taż-żewġ timijiet ħerġin fuq il-pitch. Tixjir ta' bnadar daq ta' ċuqlajti u ħajjat ta' Malta mill-folla kbira li pakjat kull rokna tal-istadium. Qatt ma labna, qatt ma tantx tilab quddiem folla kbar hekk Malta, speċjalment ġo Malta. Kuraġġ kbir, qed tifhem kuraġġ kbir u support kbir. Naħseb jiena aħna l-plejers naħseb twalna naqra, twalna naqra naqpul siru t-nejn dikinhar naħseb jiena. Waqt l-inniet nazzjonali deret evidenti l-emozzjoni fuq l-uċuħ tal-plejers Maltin. Kien tim qawwi, mitzi bejn il-lasti, Grima u Malija fullbacks, difensuri ċentrali kienu Kamilleri u Micallef. F'nofs il-pitch Darmanin, Vassallo u Theobald, Pcox u Arpa mal-linji, u Ċini l-uniku attakkant. Uħut mill-plejers Ingliżi deru rilassati bħal donu ħasbu li kienet se tkun faċli kontra iċ-kejkna Malta. Wara li l-Gvernatur Dorman ħabidejn il-plejers, iż-żewġ captains Joe Ċini u Alan Mallory inġabru f'nofs il-pitch ma' referi tal-partita l-Awstrijak Ferdinand Marshall. Il-pjan tal-logħba kien wieħed kaut. Karn Borg rid li jalaq l-ispazji kollha l-Ingliżi, speċjalment mal-ġnub bl-overlaps perikolużi tal-fullbacks. Biss fl-istess waqt ħeġġeġ li l-plejers tiegħu jilabu l-ballun mal-art. L-ewwel noħodu ħsieb illum jaqbdu nixbxi ġiġbowijiet kmieni. Mbagħad il-kumplament konna nafu step by step x'irridu nagħmlu kif irridu nilagħbu, nqasmu l-ballun, ma nidribiljawx, ma nkunux egoisti, nilabu għarrasna u nilabu bħalati. Kien tim bilanċjat, b'saħħtu f'kull dipartiment. Aħna li naħseb għenitna, illi fil-midfield kena players bħal Willy Vassallo, Eddie Theobald, u Darmanin, all right? Dawn hekk kesar il-ballu ma' għandhom, ma kienux jarmu il-ballun. Tifhem, kieku dak iż-żmien kien hemm il-ħaxix, ngħidlek kienu jkunu għaxar darbi taħjar minn dikinhar, għax inti biex iżżommu tikkontrolla l-ballun fuq artibsa. Però meta l-Ingliżi kienu jagħmlu da s-center, għalhom b'wan pass jaslu fil-kaxxa. L-ewwel 10 minuti kienu xi ftit diffiċli hekk kif l-Ingliżi ħarġu jilabu b'ritmu għoli. Ir-rabja tal-partitarji lejn l-Ingliżi għat-tixbieħa tal-Waiters kienet evidenti. Il-goalkeeper Freddy Mizzi kien attent fil-ħruġ u fejn ma laħaqxu għamlet tajjeb id-difiża attenta mmexxija mid-difensuri twal Kamilleri u Micallef. Sintendi kienet logħba ta' ħafna fawż ukoll niftakar għajn. Għax kien hemm is-saħħa. Tifhem is-saħħa. L-għu ma kellhom is-saħħa inti titlabilhom bis-saħħa. Allura aħna biex inġibu daqsxejn magħhom għall-fiżik li kellhom, titlab iżjed bis-saħħa min-normal. Ftit-ftit il-Maltin bdew daħlin fil-partita. Saħan sitra bdew jħolqu xi ċansijiet, ma ddefendewx biss. Konna tnaqala u ma konna qed intuhom ukoll. Ma kenitx logħba li pereżempju ddefendejna kontinwament. Meta kellna l-opportunità, attakkajna, morna l-qudiem, you know, ħadna gowl sa fejn niftakar jiena. Preċiż ma nnofsija, l-istadium għoddu sploda meta Malta deret l-iskorjat. Free kick ta' Grima, Gordon Banks ola l-ballun iżda x'aktar x'kien iffawlat minn Ċini. Arpa mill-qrib ikkonkluda għall-lasti. Panther jaqla l-ballun forsi minn wara l-linja. Ir-referi saffara l-fawl ta' Ċini. Kontra xera tal-lob, 5 minuti wara l-Ingliżi skorjaw. Meta wara azzjoni ta' Alan Ball, Harvey laqat ħażin lejn Martin Peters li bxut fil-baxx eħleb lil Mizzi.